Il-Professur Jonathan Stern huwa chairman tal-programm tal-gass naturali fl-Istitut tal-Istudji dwar l-Energija fl-Universita ta' Oxford. Dan l-espert Ingliż jgħid li l-gass huwa aħjar għall-ambjent minn mezzi aktar tradizzjonali. Gas is a much more flexible source of power generation and can play a big role. Jgħid ukoll li l-gass huwa l-akbar alternattiva rħisa. It's useful to say to politicians that given the targets that they face up to 2020, gas is the cheapest way of meeting those targets. Fuq is-Sunday Times l-istess professur jiddikjara li ftehim ta' 10 snin bi prezz fiss kif qed jipproponi l-Partit Laburista huwa possibbli fix-xiri tal-gass għall-ġenerazzjoni tal-elettriku. Din id-dikjarazzjoni tikkuntrasta mal-impressjoni li qed jipprova jagħti il-Prim Ministru Lawrence Gonzi li fl-aħħar sigħat sejjaħ bħala injorant lil kull min jaħseb li huwa possibbli li tagħmel ftehim ta' enerġija bil-gass bi prezz fiss għal 10 snin. Jipperswaduna li jeżistu xi tip ta' ftehim ma' xi ħadd li huwa ignorant daqshekk illi sa jiġi u jintrabat magħna għal 10 snin u issa f'10 snin tinqaleb id-dinja ta' taħt fuq bi prezz li jkun stabbilit. Issa din min sa jemmina. Al kontrarju ma' The Sunday Times, iċ-chairman tal-programm tal-gass naturali fl-Istitut tal-Istudji dwar l-Energija fl-Università ta' Oxford, il-Professur Jonathan Stern, jgħid li ftehim ta' dan it-tip għal 10 snin li jsejjaħ Power Purchase Agreement jista' anke isir għal 15-il sena jew 25 sena bi prezz fiss. Il-Professur Stern ineħħi kull dubju. Jgħid li dan il-ftehim isir ħafna drabi madwar id-dinja. L-espert Ingliż jgħid li l-prezzijiet tal-gass bħal kull utilità oħra jistgħu jitilgħu jew jinżlu u għalhekk jekk pajjiż jara li l-ftehim fit-tul huwa ta' benefiċċju għalih, hemm kull possibilità li jidħol fih għal 10, 15 jew 25 sena.